Id-9 edizzjoni tal-maratona ta' futbol, volleyball u handball Brizq Puttinu Kers tibda nhar il-ġimgħa 3 ta' Mejju u tibqa' sejra sa nhar il-Ħadd. Magħha News wieħed mill-organizzaturi ta' din il-maratona, Reni Zerafa, qal li madwar 300 voluntier qed jagħtu l-kontribut tagħhom biex din l-attività fit-tmiem il-ġimgħa li ġejja terġa' tkun suċċess. Il-ġimgħa filgħodu l-attività tibda b'qudiesa u fl-10 jkun hemm l-ewwel daqqa ballun li bħal kull sena ser tingħata mill-President ta' Malta George Abela li takkumpanjah se jkun hemm Martina Fenek, tifla ta' 15-il sena li blajnuna ta' Puttinu fieqet mill-marda tal-kanċer. L-ewwel partita f'din il-maratona nhar il-ġimgħa se tkun bejn it-timijiet nazzjonali tal-futbol tan-nisa u dak tal-irġiel. Tul it-3 tim ta' attività fil-Marsa mistenni wkoll li jżur il-maratona bħalma jagħmel kull sena il-Prim Ministru Joseph Muscat flimkien ma' Martu Michel. L-attività ser tkun mimlija divertiment tal-familja kollha, b'sessjoni ta' Disney World tfal, irkant tal-flokkijiet tal-plejers internazzjonali, pitturi, animazzjoni, karattri mis-serje fuq One Klassi Alina u t-tim ta' żuf flimkien ma' kantanti u bands lokali. Il-ġimgħa fil-għaxija se jkantaw il-band popolari Winter Moods li se jniedu l-aħħar album tagħhom. Dan ukoll ikun għal-beħ waqt il-maratona għal prezz ta' €5 u li kollu jmur għal Puttinu Kers. Nixtiequ aħna li għadda sagrifiċċji kbar li qed jagħmlu l-volontiera tagħna li n-nies jattendu ħankunu nistgħu nservukom il-qalb. Il-flus li nġabru f'din l-attività se jmorru biex jgħinu l-itfal li huma morda bil-kanċer u l-familji tagħhom biex jingħataw akkomodazzjoni denja biex jitilgħu ma' wliedhom l-Ingilterra l-kura. Qegħdin hawn il-Marsa għaddejn għall-aħħar preparamenti ta' din il-maratona ta' Puttinu. Jien qiegħed hawn ukoll għalkemm tlift it-tifla imma xorta nħoss li għandi nkun hawnhekk jien ħanati semi wkoll inħeġġiġkom tiġu hawnhekk tieħdu pjaċir ġibu tfal magħkom tagħtu d-donazzjoni tagħkom. Il-maratona se tkun qed tixxandar b'mod dirett fuq l-istazzjonijiet televiżivi lokali fit-tmiem il-ġimgħa li ġejja, inkluż dan l-istazzjon.